Iż-żieda fil-popolazzjoni ta' pajjiżna hija frott id-deċiżjonijiet li ttieħdu mill-Gvern Laburista, l-istess bħad-deċiżjoni tal-beħ taċ-ċittadinanza Maltija, pass illi spiċċa tappan ir-reputazzjoni ta' Malta. Ex-qar l-ex-Prim Ministru u ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi f'intervista li saritlu s-sibt filgħodu mill-professur Andrew Azzoppardi. Lorenz Gonzi tkellem dwar iż-żieda qawwija fil-popolazzjoni ta' pajjiżna, politika li ħaddem Gvern Laburista fl-aħħar snin u llum il-ġurnata qed tħalli l-impatt tagħha fuq bosta aspetti tal-ħajja tagħna, mit-traffiku għat-telqa fil-lokalitajiet, miswali mimlija fl-isptar għad-dewmien biex tingħata appuntament. Propju ftit ta' żmien ilu il-Ministru Clyde Caruana jgħid li għandna 120,000 barrani f'Malta fil-ekonomija tagħna jgħixu hawnhekk. Dawn il-120,000 mhux li salvajna. Dawn mhux nies li salvajnihom, aħna ma salvajna l-ħadd. Di l-aħħar sena sentejn daħlet x'dajsa tal-immigranti. Allura dal-120,000 daw x'inhuma daw? Meta n-nies jiġu jgħidulek issa għax issa invadewna lil daw li ġibnihom. L-ex-Prim Ministru fakkar kif fl-aħħar snin ittieħdu deċiżjonijiet illi tapnu r-reputazzjoni ta' pajjiżna fosthom il-beħ taċ-ċittadinanza Maltija. Waħda mid-deċiżjonijiet illi telfitna il-fama tajba tagħna kienet id-deċiżjoni li f'daqqa waħda imbijaw il-passaporti. U di ma nistax inniżilha sa nofs griżmejja jien. Kif jista' jiġi xi ħadd u jagħti prezz liċ-ċittadinanza tiegħi. Lorenz Gonzi sostna li din id-deċiżjoni waslet ukoll għal riperkussjonijiet oħrajn. U dawn huma l-affarijiet li mbagħad naturalment ġabu affarijiet oħrajn u meta f'daqqa waħda inti tibda tadotta politika standards illi ma jiżistux fuq is-serjetà u fuq it-trasparenza, allura mbagħad jibda ġej l-inkwiet. U sfortunatament naħseb illi ġara hekk. Dwar il-każijiet ta' korruzzjoni li qed nisimgħu bihom taħt dan il-gvern, Lorenz Gonzi qal li dawn huma affarijiet li wkoll kisru l-fama ta' pajjiżna. Dan affarijiet kisrulna l-fama tagħna, Andrew, il-fama ta' pajjiżna u li il-fama ta' pajjiżna li għal ħafna snin lilna enitna fil-mixja ekonomika u soċjali tagħna. Dik il-fama illum iddajfet u mhux faċli tirbaħ lura dak illi tkun tlift. Mezza kien qed titkellem dwar il-proġett fid-daħla tal-Belt Valletta li biddel wiċċ il-kapitali, Lorenz Gonzi qal li l-pjan sħiħ kien wieħed li jagħti ġieħ lill-Belt. Fejn Gvern Nazzjonalista dejjem kellu għal qalbu l-Belt Valletta, iżda llum il-ġurnata sfortunatament l-affarijiet inbidlu. Wara li spiċċajt jiena u ġiet l-amministrazzjoni ta' warajja, xi ħadd kien avviċina għal isma' wara kollox jekk tridu saqaf jista' jsir saqaf. Insomma għaddew 10 snin minn dakinhar law mhux tal-li m'hemm saqaf tal-Belt Valletta minnija kafetterija u disko matul il-lejl. Dwar l-immigrazzjoni fakkar li huwa dover tagħna li meta jkun hemm persuni li ħajjithom tkun friskju dawn jiġu salvati u saħaq li l-gvern qed jitradixxi l-valuri li pajjiżna jemmen fihom. Fl-intervista l-ex-Prim Ministru qal li permezz ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea Malta laħqet livell Ewropew f'bosta setturi fosthom biż-żieda tan-nisa fid-dinja tax-xogħol, fis-settur tal-avjazzjoni u fil-qasam finanzjarju. Qal ukoll li dħul fiż-żona euro kien pass kruċjali ferm għal pajjiżna li wassal biex l-ekonomija ta' pajjiżna tissaħħaħ u nagħmlu suċċess.